It-tagħlim tal-lingwa Maltija ser jibqa' jissaħħaħ f'kull livell u ser ikun mgħallem ukoll b'mod speċjalizzat ħtieġa ta' dak li jkun. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo sostna kif it-tagħlim tal-Malti se jsir obbligatorju ukoll għal dawk il-barranin li jgħixu f'pajjiżna. Aħna nixtiequhom li wkoll li jistudjaw il-Malti, jiena ngħid li il-Malti fil-każ tagħhom għandu jkun obbligatorju, qegħdin jgħixu magħna, jridu jirrispettaw il-lingwa tagħna u jħadmu il-sienna. Nejnuhom billi ikonna programm adattat għalihom billi jitalmu l-Malti bħala l-sin barrani. Il-Malti se jsir obbligatorju ukoll għal dawk li jkomplu jistudjaw fl-Università ta' Malta fl-MCAS u fl-ITS fejn sa issa dan ma kienx obbligatorju sabiex tidħol f'istituzzjoni partikolari. Il-Ministru Bartolo qal kif dawn l-istituzzjonijiet ser jibda jiġi mgħallem ukoll Malti speċjalizzat kif isir b'lingwi oħra. Sissa ma kienx obbligatorju li għaddu mill-Malti, għandna nixtiequhom li il-Malti isir bħala parti importanti minnhom u li biex tidħol l-MCAS u l-ITS ikollok ukoll il-Malti jekk trid tkompli tavanza. Għal dawk naħsbu li għandu jkun hemm Malti tal-istess livell, tal-istess kwalità, imma jkun Malti aktar applikat kif tħaddmu fix-xogħol, kif tħaddmu fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Huwa qal kif l-akbar problema fil-Malti hija l-użu tat-teknoloġija fejn il-lingwa Maltija għadha ma adattax għall-iżvilupp teknoloġiku tal-aħħar snin. It-tfal qed jużaw inqas Malti anke fil-ħin ħieles tagħhom minħabba li ħafna mill-kontenut isibuh bil-sna oħra speċjalment bl-Ingliż Amerikan. U allura rridu anke nimpenjaw ruħna biex inżidu l-preżenza tal-Malti anke fl-internet u fil-materjal tat-tablets. Għal dan il-għan, il-Ministeru għall-Edukazzjoni għamel setta proposti għat-tisħiħ tal-Malti fosthom li tfal Maltin iridu jibqgħu jitalmu l-Malti bħala l-sin li tagħhom ommhom.